Fit diskors tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Joseph Muscat, spjega kif jemmen li kull tifel u tifla żagħżugħ u żagħżugħa ġej minn fejn ġejjin huma minn huma għandhom id-dritt għall-aqwa edukazzjoni f'pajjiżna. Għal Dr. Joseph Muscat, l-edukazzjoni hija ċavetta għall-mobilità soċjali biex titwettaq il-ħolma ta' kull missier uom li wlidhom ikunu aħjar minnhom. Huwa sostna kif il-Partit Laburista ser iwettaq ħidma edukattiva li tippremja l-innovazzjoni kif ukoll tħajjar il-kreattività. Nemnu ukoll illi l-edukazzjoni għandha tkun mezz illi permezz tagħha noħorġu l-aqwa talenti li kollha persuna u li tenfasizza s-sens imprenditorjali. Dak l-istint li għandna ġo fina aħna l-Maltin u l-Awċin li rridu noħolqu xi ħaġa ġdida u l-ambizzjoni tajba li b'dik l-idea ikollna mhux biss xogħol għalina, iżda wkoll noħolqu xogħol għal ħaddieħor, għal nies oħrajn. Dr. Joseph Muscat għalli Partit Laburista fil-Gvern ser iħaddan strateġija li sa mill-bidu nett taqgħad l-imsieħba kollha, fosthom il-Ministeru, il-Fakultà tal-Edukazzjoni kif ukoll il-Malta Union of Teachers, biex flimkien mal-istudenti u l-ġenituri tagħhom kulħadd jingħata tagħlim tal-aqwa kwalità, politika ċara nazzjonali li tolli l-istatus ta' pajjiżna. Dr. Joseph Muscat stqarr li għalih l-edukazzjoni mhijiex il-bini ta' skejjel biss. Iżda pajjiżna għandu jara li l-ebda tifel u tifla ma jispiċċa fil-korriduri tas-sistema tal-edukazzjoni. Fejn ħafna tfal qed jispiċċaw l-iskola ta' 16-il sena mingħajr ma jkunu jafu jiktbu jaqraw. Għal dan, Dr. Joseph Muscat sostna li pajjiżna għandu bżonn ta' sillabi ġodda li jistgħu jitwettqu b'suċċess u mhux sillabi li huma maqtugħin mir-realtà ta' tfal tagħna. Skont statistika maħruġa mill-Unjoni Ewropea, Malta hija l-aktar pajjiż Ewropew li għandha żgħażagħ li jitilqu l-iskola tal-età ta' 16-il sena. Kważi erba' minn kull 10 tifel u tifla f'pajjiżna ma jkomplux l-iskola wara l-età ta' 16-il sena. Din ir-rata tikber aktar minn hekk f'ċertu żoni ta' pajjiżna. Fl-isfond ta' din ir-realtà, Gvern Ġdid Laburista qed jipproponi garanzija liż-żgħażagħ fejn kull żagħżugħ u żagħżugħa fl-età ta' 16-il sena jingħata tagħlim, taħriġ u xogħol. Din il-garanzija tfisser li dawk iż-żgħażagħ li ma jkunux komplew l-istudji tagħhom jew inkella li ma jkunux f'impjieg sa 6 xhur wara li jkunu temmew l-edukazzjoni obbligatorja tagħhom ser ikunu qegħdin jiġu mejjuna mill-Gvern b'taħriġ li jkun iffukat fuq ix-xogħol u l-ħlied tagħhom. Din is-sistema ser tgħin biex aktar żgħażagħ ikunu f'pożizzjoni aħjar li jsibu xogħol jew inkella li jkomplu l-istudji tagħhom. Dr. Joseph Muscat għalli permess tal-garanzija għaż-żgħażagħ tagħlim, taħriġ u xogħol ser ikun qed jonħoloq aktar ġid u xogħol aħjar. Dan it-taħriġ mhux biss jingħata mill-istat, iżda jistgħu jinħolqu public-private partnerships li jużaw l-aħjar talent fil-qasam privat. Lan tagħna huwa li bil-garanzija għaż-żgħażagħ li qed nofru l-ebda żgħażugħa u żgħażugħ ta' 16-il sena ma jkun barra mit-tagħlim, mit-taħriġ jew mix-xogħol. Lan tagħna huwa li bil-garanzija għaż-żgħażagħ li qed nofru l-ebda żgħażugħa u żgħażugħ ta' 16-il sena ma jkun barra mit-tagħlim, mit-taħriġ jew mix-xogħol. L-idea ta' garanzija taż-żgħażagħ diġà titħaddem b'suċċess verżjonijiet differenti f'pajjiżi bħall-Awstrija u bħal Finlandja. Fejn ġiet introdotta minn gvernijiet progressivi u nemmnu li gvern ġdid jista' jipprovdi forma realistika tagħha b'suċċess għal Malta u għawdex. Apparti minn hekk, Dr. Joseph Muscat sostna kemm is-sistema tal-istipendji hija importanti għall-istudenti u żgħażagħ f'pajjiżna u huwa assigura li s-sistema tal-istipendji ser tibqa' hemm u ser tissaħħaħ. Fil-waqt li nagħmlu dan kollu gvern ġdid ikun qed jassigura tinżamm l-sistema tal-istipendji kif hemm drabi oħra bħala prodotta din is-sistema nħoss impenn personali minn barra dak politiku biex l-istipendji jinżammu u jissaħħu.